Fl-ewwel ta' Lulju ser jiġi ċċelebrat il-Jum Dinji għall Kooperattivi u għal din l-okkażjoni fil-Parlament se tiġi organizzata konferenza nazzjonali indirizzata fost l-oħrajn mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, minn Robert Cutajar li huwa l-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Self-Employed in-negozji żgħar u l-kooperattivi, kif ukoll minn persuni ġejjin minn diversi kooperattivi differenti. Permezz ta' din il-konferenza l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jimbotta l quddiem proposta sabiex il-liġi rigward il-kooperattivi tiġi emendata e kif l-aħħar emenda saret lura fis-sena 2000 fi żmien Gvern Nazzjonalista. Nippreżentaw dokument biex imbagħad allura immorru fil-Parlament biex nittamaw flimkien mal-Gvern naġġornaw il-liġi tal-kooperattivi li kienet daħlet fis-sena 2000 illi sa minn dak iż-żmien għada ma ġietx aġġornata. Manet News, Robert Cutajar saħa li l-Partit Nazzjonalista mhux se jkun partiġjan fuq din l-emenda u li hu stess ser imur fuq il-Gvern biex imexxi din il-proposta. Il-fatti li din il-konferenza nazzjonali se ssir fil-Parlament stess turi l-importanza li qed tingħata mill-Partit Nazzjonalista għal din l-emenda. Robert Cutajar semma wkoll kif huwa mill-kuntatt mal-Klabb ta' Barcellona li fil-fatt huwa kooperattiva sabiex jieħdu ideat dwar kif l-aħjar titmexxa entità ta' dan it-tip. Ta' jkollna wkoll good practices minn barra tal-Klabb ta' Barcellona illi dan il-klabb magħruf ta' fama mondjali, klabb tal-futbol, huwa wkoll maniġjat bil-mudell kooperattiv. Din il-konferenza nazzjonali dwar il-kooperattivi se sservi ta' okkażjoni importanti sabiex in-nies li huma involuti mal-kooperattivi f'pajjiżna ikollhom l-opportunità jkunu parti mill-proċess għat-tfassil tal-emenda li fl-aħħar mill-aħħar li żjed li se taffettwa huwa proprju lilhom.